Huwa stmat li kull sena kull dar f'pajjiżna tixtri madwar 500 fl-ixkun ilma, u proprju għalhekk li l-Ministeru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Intrapriża nieda 3 tipi ta' għotjiet għal sistemi ta' purifikazzjoni tal-ilma. Min barra li din l-iskema se tkun qed tgħin lill-ambjent b'mod dirett, se tkun ukoll qed tipprovdi kwalità u toma aħjar tal-ilma. Fil-fatt minn studju li sar fl-Università ta' Yale fl-Istati Uniti, il-kwalità tal-ilma f'pajjiżna hija ma ta' fuq nett fost l-aqwa 10 fl-Ewropa. Din l-iskema bl-isem Be Water Smart b'investiment ta' €1,000,000 hija maħsuba sabiex tappoġġja lil familji li qed jinvestu fil-filtrazzjoni tal-ilma u fis-sistemi domestiċi ta' reverse osmosis. Dawn it-tliet skemi jinkludu sistemi ta' filtrazzjoni tal-ilma b'wastewater, reverse osmosis mingħajr ritorn ta' wastewater u reverse osmosis b'wastewater ritornat fil-ħażna tal-ilma residenzjali. Minkejja li l-Gvern qiegħed diġà jgħin finanzjarjament, l-għajnuna issa se tikber b'mod sostanzjali anki sabiex jitnaqqas il-carbon footprint. Il-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Intrapriża Mirjam Dalli qalet li permezz ta' kampanji bħal Saving Our Blue jinġabru madwar 200 kilo ta' fliexken u tappijiet tal-fliexken minn inizjattivi ta' tindif li jsiru fuq bajjiet kif ukoll f'qiegħ il-baħar. Inizjattivi ta' din ix-xorta jgħinu sabiex jitnaqqas dan l-ammont. Hija żiedet tgħid li dan se jkun qed iqarrab lil pajjiżna lejn l-għanijiet tal-iżvilupp sostenibbli magħruf aħjar bħala l-SDGs kif ukoll għas-Single Use Plastic Strategy u l-Waste Management Plan. Permezz ta' 3 skemi differenti qegħdin naraw li ninċentivaw dawk is-sistemi li ma jaħlux ilma. Ġifieri, jekk qegħdin nitkellmu dwar reverse osmosis li ma jkollux wastewater jew inkella li dak il-wastewater jerġa' jiġi użat, dawk qed ikunu inċentivati aktar. Ser inkomplu għaddejjin bil-ħidma tagħna biex l-ilma f'pajjiżna parti li huwa diġà sigur ikompli jkun ta' toma tajba. U allura dawn l-iskemi jorbtu wkoll mal-investiment anke li għaddej bħalissa f'pajjiżna biex it-toma tal-ilma fid-djar tagħna tkun waħda tajba u tajba ħafna. Huwa stmat li permezz ta' din l-iskema se jkun hemm tnaqqis ta' madwar 3 miljun fl-ixkun tal-plastik kull sena. Għal aktar informazzjoni wieħed jista' jżur servizz.gov.mt jew iċempel 153.